Fil-paniġir kulli niseċ l-Archbishop Charles Scicluna waqt qudiesa pontifikali fjum il-festa ta' San Pawl għalli fin-nawfraġġu ta' San Pawl il-Maltin uraw umiltà għal ma tħares lejn il-kondizzjoni tal-bniedem imma lejn il-bżonnijiet tiegħu. Għalli jittama li wara 2000 sena ma nitilfux id-diċenza oriġinali tal-ewwel abitanti tal-gżira. L-Archbishop enfasizza ħafna fuq it-tama anke fid-dawl tal-fatt li din is-sena il-Knisja tfakkar il-ġublew tat-tama. Appella biex id-dawlu t-tama ikunu d-direzzjoni fl-għażliet li jittieħdu. Imma aħna fejn iridu mmorru? L-għażliet li qegħdin nagħmlu bħala soċjetà, għażliet personali, fejn iridu mmorru? X'inhi t-tama tagħna? U t-tama tagħna se ddaħħalna ġo ħajt, allura mhix tama. Tkellimna ma' numru ta' Pawlini li trabbaw il-belt u għalunna kemm ikunu qed jistennew bħerqa il-festa ta' San Pawl. Pawlin Purzgur għax twilid fil-qiegħ ta' Wisfel sada San Pawlo. Ifimni, aħna trabbejna f'dil knisja. Missieri kien attiv ħafna hawnhekk. U bħal speċi il-ġenerazzjoni jaqpaw jintirtu, issa għandi t-tifel fil-komitat tal-festa wkoll. Ir-ideja ma' d-dejja di. Kont tabbati hawnhekk jiena, konna ngħixu hawnhekk, konna nilagħbu hawnhekk, konna letteralment nagħmlu ġranet sħaħ hawnhekk f'San Pawl. Kienet il-ħajja tagħna. Nqumu, niġu hawnhekk, nilagħbu, ngħinu l-quddies. Para partikolari ta' Gafa fejn hija tħares lejha taffaxxinak. Jiġifieri mhux għax tagħna ħanajdek, imma jiena jekk ma niġix u nara almenu l-istatwa ħirġa mill-Knisja ma tkunx ġiet il-festa vera. Napprezza u nirringrazzja lil ħafna minn nies li jarmaw għall-festa għaliex illum ovvjament jiena m'għadniex qabel kont involut imma llum m'għadniex għaliex is-sagrifiċċji huma kbar u diffiċli llum biex issib min jarmalek speċjalment fix-xitwa. Min barra Pawlini Beltin, il-festa ta' nawfraġu ta' San Pawl tiġbed li ammont ta' turisti iżda ltqajna wkoll mawċin li jagħmlu l-almu tagħhom biex jiġu l-festa l-belt kull 10 ta' frar. Sena jrid ikun ħafna Maltin biex ma niġux. Festa li tiġbidna kull sena l-10 ta' frar. Għawda x'għandna l-festa, għandna l-munxar. Però ma jiġux, ma tiġix tiġelebrata fl-10 ta' frar, dak ta' fewwa għal ħarħat ta' Mejju kolli ngħid. U aħna bqajna bid-drawa li niċċelebraw l-festa ta' San Pawl, allura niġu hawnhekk. U festa fix-xitwa, tkun sabiħa, ġifieri tkun unika, u f'ambjent ġifieri fes-sejf ukoll il-belt, ġifieri belt huwa post li huwa ideali għal dawn il-festi u niġu. Is-servina ħarġa u l-festa sabiħa, ikun hawn il-marċ, mbagħad noqogħdu sa filgħaxija l-proċessjoni. Għajnejn il-Pawlini u bir-raġun kien fuq it-temp, temm xitwi bir-riħ u xita iħallu sal-aħħar id-deċiżjoni jekk il-purċissjoni bil-vara tal-Apostlu tal-Ġnus San Pawl hijiex se ssir. Il-festi fix-xitwa għandhom għadu wieħed, it-temp, u d-devoti tagħhom jibqgħu b'qalbhom it-tertaq sal-aħħar jekk il-purċissjoni bil-vara hijiex se toħroġ. Kien għalhekk nifs qawwi għal Pawlini Beltin meta ftit wara l-4:30 ta' 2 wara nofsinhar ittieħdet id-deċiżjoni li toħroġ il-purċissjoni mill-kolleġġata bil-vara ta' San Pawl. Vara meqjusa fost l-itqal tal-Gżejjer Maltin u xogħol attribwit lil Melchiorre Gafa.